Għalissa nsejjer ċirkawa, hemmhekk għandi niċċelebra qudiesa ma' grupp ta' żgħażagħ li jattendu l-mużew. Il-vjaġġ mill-Siġġiera ċirkawa ivarja skont it-traffiku li nsib u nhar ta' Ħadd ġieli ssib dawk li huma Sunday drivers. Kif kien il-ħadd tiegħek? U din il-ġimgħa kif inhija? Il-Vanġelu tal-lum vera jogħġobni. Ġesu jqabbel lilu nnifsu bħala dwelja vera, hemm dwieli oħrajn, imma dwieli li ma jagħmlux għeneb tajjeb. Ġesu huwa dwelja vera. Dwelja hija dik is-siġra li tagħmel il-frott u l-frott tagħha huwa l-għeneb. Niftakar darba iltqajt ma' qassis mill-Irlanda il qatt ma kien nara dwelja. U kien dejjem jimmaġina li d-dwelja hija siġra kbira. Biex Ġesu jqabbel ruħu magħha, bil-forsi tkun xi ħaġa speċjali. Meta nduna li d-dwelja hija din is-siġra li bil-fors trid tixxeblek ma' xi struttura u l-għeneb mbagħad jinżel l-isfel. Fil-ħamsa qed nibda qudiesa, tgħid jien nexxieli. Jiena d-dwelja vera u missieri l-bidwi. Kull fera li ma tibqax fija jaqtaħħa. U kull fera li tibqa' fija il-missier ma jħallix l-istess. X'inhi l-kelma li juża? Bl-Ingliż hija pruning, jisbora. Il-bdiewa jiżbru d-dwieli tagħhom, jiġifieri jaqtaw biċċiet mill-ferat wara li jkunu għamlu wara li jkunu tellgħu il-weraq, wara li jkunu għamlu l-frott. Imbagħad xi xhur wara jiżbruhom biex imbagħad is-sena ta' wara jerġgħu itellgħu frijej ġodda, il-frijej b'saħħithom biex minnhom jagħmlu frott ġdid. Aħna mid-dwelja x'iridu l-iktar, il-frijej, il-weraq jew il-frott. Forsi tajjeb li nistaqsu aħna wkoll. Jien f'ħajti x'irid. Ħafna affarijiet, ħafna komplikazzjonijiet, ħafna stejjer ma jagħmlux sens. Jew il-frott tal-imħabba illi nħobb il-ħadd ieħor. Kif se nagħmel il-frott? Ġesu jgħidilna ibqgħu fija u jien nibqa' fikom. Ġesu huwa l-enerġija biex il-frijej jibqgħu b'saħħithom. Il-frijej jibqgħu ħajjin. Anzi, il-frijej jagħtu l-ħajja. Aħna l-istess. Issa qegħdin nagħmlu sforz biżżejjed jew jien l-ewwel wieħed nibda ngħidu li għax għandi dik u għandi dik il-ħaġa x'nagħmel, dik il-ħaġa x'nagħmel, u allura ma nitlobx. It-talb għandu jiġi l-ewwel u qabel kollox. La hija xi ħaġa li jidħalla mhux faċli. Imma mingħajri ma nistgħu nagħmlu xejn għalina Ġesu. U veru, jiena mill-esperjenza ta' ħajti meta kien hemm nuqqas ta' talb. Ix-xogħol qisu donnu qatt ma jagħti frott. Għax huwa Ġesu li jaħdem, Ġesu huwa illi jħobb permezz tagħna. Huwa Ġesu. Huwa Ġesu li jgħallem, Ġesu li jfejjaq, huwa Ġesu li jkun ħanin ma' ħadd ieħor, huwa Ġesu li imantni l-ħadd ieħor bl-imħabba, l-Ewkaristija, Ġesu li jkun sensittiv, Ġesu li huwa ġust. Frażi li ħafna għal qalbi illi nemmen illi krani biha il-mulej Ġesu hija din, ersaq lejja u ressaq il-ħadd ieħor lejja. Jekk ma tersaqx lejja, lanqas tista' tressaq il-ħadd ieħor lejja.